ħafna huma dawk li jħossu li 24 siegħa fil-ġurnata mhumiex biżejjed biex tagħmel dak kollu li tixtieq qalbek. Sentiment li taqsam żgur Roberta Preka, chef ħabrika li tmexxi restorant fil-qalba tal-Belt. Illum irħejniela lejn dan ir-restorant fejn sibna ftit ħin niltaqgħu ma' Roberta u sirna nafu aktar dwar il-ħidma tagħha. L-irwol tiegħi f'dan ir-restorant ma jgħodux fuq swabi. Hemm ħafna, jenna f'eżempju ix-xef ovvjament, il-psikoloġija naħseb tal-istaff, u lejn naqam kollox nara li kollox ikun biex kollox in order, nara li hemm kollox kif suppost. Nara li l-biznis mixi b'saħħtu, tifhem? Li kollox hemm fejn hemm il-gaps. Naraw kif għan irranġawhom, jkun hemm l-istaff, issa titkellem mal-istaff, hemm moħħti li taħdem miha jkoll, inpoġġu bil-qiegħda naraw kif insolvu daqsxejn li xhuż u kif nistgħu mmorru għat-tajjeb. Jekk nersqu jenna f'pass lura, naraw kif l-għamlu tnejn quddiem. Qabel ma ftaħt ir-ristorant tiegħi, ovvjament kont naħdem għall-papa, jisna konna naħdmu minn dejjem miegħu minn dikonna żgħar, però kien hemm xi gaps fej meta kont l-iskola qabel l-ITS kont nagħmel l-MCAS, kont kelli l-High National Diploma, kont apprentistata ma' kumpanija tal-Amara u kienet vera esperjenza interessanti. Ġifieri mhux dejjem fil-hospitality jew inkella fil-turiżmu, imma kelli ċans li mmiss affarijiet oħra kont. Meta skoprejt li kelli ħajra tisir, naħseb kont żgħira ħafna. Il-papa vers li konna bil-ħanut liħor ġewwa l-Belt. Dejjem konna nkunu ġol kċina u dejjem konna nagħmlu appetizers, naħseb anke telespettaturi li qed jaraw issa, naħseb din l-istorija fuq ablament. Konna nkunu ġol kċina miegħu, kellna waiter kien jismu Carmenu u kien ikun hemm Vince ukoll. U da kull ma tagħmilu kien iduqu. Allura konna ngħidulu llum aħna ħan sajrulek aħna u ġieli nagħmlulu żelid. Imma u naħseb kien dak ir-raġel li jispirana x'kien jieklu tal-ikel u kien jgħidilna l-laħwa kemm kien tajjeb u jien naħseb li hu kien wieħed minn dawk in-nies li jtik l-ewwel kik li tgħid il-laħwa. It-taħriġ li kelli qabel bdejt naħdem bħala kok ovvjament ħadd ħafna esperjenza mingħand il-papa. Kont il-papa kont naraf ċertu passjoni kbira lejn il-ċina, kont nidħol ġol ċina ġifieri wara l-Belt konna tlajna mbagħad lejn Marsa Skala. U kont narah u jidħol ġol ċina jibda jinna fi kanta u jitfa' xi diski u hekk u kont ngħid imbastrina kif inhiedi l-passjoni tiegħu, fimt? U mbagħad kont qed tistrejna rid niġi bħalu jew aħjar minnu. Issa ngħidlek li bħalu għax kont toqgħod attenta żgħid x'jagħmel. Papa ma kien iħallini nagħmel xejn. Alright, nippreparu l-affarijiet u forsi nsajru hekk. Imma mbagħad kont qbad sistema li jekk eżempju nafu li rridu nagħmlu għaljotta jew inkellem il-fnik jew inkella rridu innatfu l-ħut, rrid inkun ċerta li qabel jiġi hu inlestihom. Ħalla ewwel darba li kien daħal kien ir-rabja min qollek tagħmel għadu min qalek tagħmel. Ngħidu jqafem. Duqa. Jduqa. Jibda jgerger u hekk. Ittili darba jottili darba. Mela dek ma l-estejtix di? Għamme kont nejt il-strina rejt, mela jow għetna mela bħal, jow kellem xie affarijiet għet joġbu iżjed minn tijaj. Barra minnek ovvjament, li għallimni l-papa għallimni għet tifem, pero jisni għatma kont inħosni kompluta peress li ma konċ mort skola, għarra dijem kienet f'moħħi li jemur l-ITS ovvjament, għax vera tkun tmur l-ITS u tiltaqa' ma' ħafna affarijiet li inti tkun tiġa tafhom, imma mbagħad hemm it-technical words. Tiltaqa' ma' sħabek, tiltaqa' ma' esperjenzi differenti, eżempju, l-laħwa di jiġi tibtoma' hekk kif nistgħu nirranġawha, ikun hemm ħafna idejat differenti, puxxjatura kbira, tifhem? Allura meta mort l-ITS, anki t-teachers, titgħallem ħafna mit-teachers, l-esperjenzi li żjed ta' minn xiex ikunu għaddew aħna, minn xiex ikunu għaddew huma. Eżempju, kieku kelli karattru daqsxejn antipatku, konna jgħidu jo di m'għamiltix u nimbotta dak li qed jippruvaw jalmuni. Però anki bl-iżbali tiegħi kont imu pjaċir, għax bl-iżbali jistajt forsi noħloq xi ħaġa differenti. U barra l-ITS ukoll kont għamilt il-nutrition. Kont għamiltu online
u tiġi kombinata titgħallem inti, però mbagħad x'qed jiġri fin-nutrition u barra nutrition ukoll kont nagħmel daqsxejn science. Eżempju jekk għandek biċċa spalla, l-ispalla mhux kemm is-sajjara u tajt tiġi soft, imma kif ġib soft? Jien dejjem insaqsi. Imma dik kif ġi soft? U mbagħad tmur għas-science u tibda titgħallem iżet ma' tektika tbaxxi n-nar. Tkun taf li ilma se żed terħih inti jew in-nervi tuli, allura tiġi iżjed faqada f'kifek għandek iżu storja għaddejja minn ġo moħħu. It-tip ta' cuisine li speċjalizzaw fih, bla dubju isna peress li tlajna hekk mal-papa taf kif huwa l-ħut frisk, shellfish u hekk. Però ma niddejjaqx nagħmel kull tip ta' ikel ieħor, affarijiet tat-tiktik ngħidu jien bħal pork belly, jien naf xi xikel tal-ħaruf, braġoli, fnik għax imbagħad titħol daqsxejn it-tema Maltija, ma niddejjaqx xejn nagħmilhom, anki għaġin. Is-tema kollox naqan laf, fimt, imma l-ħut daqsxejn iżjed faċli għandna xuwa frisku jsirlek daqsxejn malajr. U anki biex hekk xi ħaġa friska u għadin fil-Mediterran, hija hekk naħseb ideali li tkun ta' fis-sajjer. L-axqa ta' Roberta huwa li tara klijenti kuntenti u tgħidilna illi tieħu pjaċir hi meta tara lil ħadd ieħor jieħu pjaċir. Għal daqstant hija nġibdet lejn il-ħajja kulinarja għaliex huwa ta' sodisfazzjon mhux biss' għaliha iżda wkoll għad-diversi nies li jaqdu ta' kuljum. Is-sodisfazzjon li nieħu minnu dan ix-xogħol jiġi minn ħafna lenti differenti, għax hemm ċertu affarijiet li tuħu sodisfazzjon bihom, imma toħodhom in a long term, ma teħdux dak il-ħin, dak il-ħin is-sodisfazzjoni tuħu dak il-ħin huwa mingħand in-nies, mela inti ppreparajt xi ħaġa, ġejt b'idea, ħriġ l-idea, allura ħadtu isek instant. Imma mbagħad hemm ċertu affarijiet, jien da pereżempju tip ta' proġetti jew kellha tkun qed tipprepara għal xi ħaġa, eżempju bħalissa jien waqt ir-Ramawna qed nippreparaw għal charity. Allura jkollok ħafna meetings, fl-istess ħin li toħroġ bl-idejat, allura s-sodisfazzjoni li ma ħadtux, però naf li jien naf once li tasal dakinhar tkun għamilt minn kollox u tkun vera jiena, taf li ħad toħroġ. Imma anke jekk ma tħux sodisfazzjoni għand in-nies, soltant tħossu inti within fim. L-isfidi li żied inħoss jiena bħala mara f'dan il-qasam tax-xogħol, l-ewwel nies huwa t-tulu. It-tul ma kux nistan nilħaq xi forma hawnhekk. Li jekk inti ma tkunx daqsxejn superjuri, eżempju jien alright, għandma jew boss qed ifhem u lista' ngħid il da kull ieħor ma ġibuli hekk jew inżel nawil li dik bla bla bla. Hekk alright. Imma jiena naħseb li kieku kelli nkun mara naħdem fost xeffijiet irġiel. Naħseb kont insibu daqsxejn diffiċli, għax raġel, jien għandi rispett kbir lej raġel, ittifhem raġel huwa raġel. Imma ma naħsibx li raġel forsi jaċċetta li mara tkun superjuri fuqu. Tħux jiena li jiena għajmin isni il-boss, ittifhem, xorta hemm etikett kif tkellem l-istaff, jiena nemmen bl-etikett li eżempju mhux għadha isma' ġibri dik, ma tistax tagħmel hekk, irid ikollok ċertu etikett. Imma naħseb fuq post tax-xogħol kieku kelli nkun qed naħdem let's say ġol lukandi jew kellha ġodha, naħseb dik li kont inħoss. Plus li aħna jisna niż-żewġi jkollna tfal għandek sfidi kbira, fehmt? Għandek ħafna priorities imbagħad anke llum li għandi t-tifel tiegħi, inħoss sfida mal-ħin kull darba, tifhem? Bħalissa qed inħares biex nagħmel xi ħaġa oħra, hemm idea oħra x'nixtieq nagħmel, però meta tiġi ġurnata minn dawk il-koroħ, ngħid imma jien kif jista' jkun qed naħseb f'dawn l-affarijiet li ħanagħmel, tifhem? Imma mbagħad nara ħafna eżempju movies ma mhux xi waħda li nitfalek fuq television xi storja love story nħu pjaċir narhom. Però li żjed anke nkun fuq ajruplan niżjed li nfittex huma dokumentarji, biografiji ta' daw in-nies ta' suċċess. Nara successful story u terġa' tieni drive, taf x'i drive hu, daqs inkun nista' norqod bil-lejl. Eħe, daqs gravi. Li fil ma nafx, inkollu nibda nħom, noħlom, inkun qisni ġo ħolma, inkollu ngħid istra dak irnexxielu, taf kif mela l-irnexxielu dak. Għaliex ma jinexxieli xin, fejn? U tipprova toqgħod taqgħet il-formula, issa tiġri u ma tiġrix, xorta jkollu dak l-entużjażmu ta' bażz, fimt?
U ek, jimmotivani ħafna. Il-messaġġ li ngħaddi lilkom in-nisa jiena huwa li taqtgħu qalbkom qatt. Jiena minn mindukon żgħir kont nagħmel di u kien nagħmel di ma kienx jirrexxieli naf minn kollox provajt nagħmel missier kien jgħid li ħaġġenninni binti. Imma fl-istess ħin sapponxis li kien iħallini nafiċ. U dejjem ma rnexxi ġdik, ma rnexxi ġdik, ġifier qatt ma qtajt qalbi dejjem irġajt qomt u qed ma lista nagħmlu di. U meta tkun the right time ħatħossa, ma nafx, hemm xi switches ġo fina li qisu jiena għalaq kollox jgħid. This is it. Ġifieri faw provaw, anke jekk ikolkom 50 sena 60, mhux problema, faw għax fl-istess ħin qed tikber fim l-esperjenzi. Ġifieri jiġri xiġri komplu għatu l-almu tagħkom u taqtaw għalkom għat. Iqfaw hemm, tuwa. Lil Roberta ma żammejniex wisq biex tkompli bil-ħidma tagħha flimkien ma' oħta u t-tim kollu li joħsib ir-restorant. Narawkom għall-imis u l-iklat tajba. Mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turizmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.